Il-maltemp li għamel f'pajjiżna fl-aħħar jumejn m'għamel ebda ħsara lil bajt sal-fekruna fejn tuffieħa, kontrarju għal każ tal-ġnejna li jmur lura ftit ta' snin. Ikkonferma dan Vincent Attard, President Eżekuttiv tan-Nature Trust, li spjega kif sissa kollox mar skont il-pjan tan-Nature Trust biex dawn il-bajt ikunu mħarsa. Sissa kollox mar all-right, anki ċertu sinjali li kien hemm fir-ramel der li kien tajjeb ħafna, qed nittamaw li d-darba jirnexxinna ħanajdu hekk. Ovvjament il-klima u l-temp ma nandix kontroll fuq, ġifieri nittamaw sal-aħħar li nibqgħu sejrin tajjeb. Effett li t-temp ta' tmiem il-ġimgħa li għaddiet jista' jkollu huwa li l-bajt ifaqsu qabel is-60 jum, jiġifieri qabel il-30 ta' Settembru minħabba t-temperatura kiesħa tar-ramel. Iżda anki jekk dan ikun il-każ ma jkunx ta' periklu għal fkieren li jkunu diġà żviluppati. Fl-istess waqt fuq il-bajja stess qed jittieħdu miżuri biex sa ma jfaqsu ikunu protetti minn annimali oħra u anki mid-dawl tal-istabbilimenti tal-madwar. Attard tenna li tul l-aħħar xhur il-volontiera tan-Nature Trust għadu attenti biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm kuntattu mal-bajt. Fl-istess waqt spjega x'inhu l-proċess naturali la darba dawn ifaqsu. Kun hemm massa biex naraw li ma jiġux annimali bħal firien jew hekk li jistgħu jaħtfuhom qabel jaslu l-baħar, però suppost ħadd ma jmisshom ħajnżlu l-baħar weħedhom u dawn jitilqu u jagħmlu l-ewwel żmien tagħhom iduru mal-kosta Maltija.